Il-Gazzetta kulħadd żvelat kif il-Kumitat tal-Covid tal-Partit Nazzjonalista kien kumitat finta u gimmick tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, kif wara ftit li twaqqaf ma baqax jiltaqa'. Faxar xhur mindu twaqqaf kumitat magħmul minn politiċi li rid anki jimina l-awtorità tas-Suprem tas-Saħħa Pubblika. Dan il-kumitat ma ressaqx proposta waħda dwar il-pandemija. Minflok il-membri tal-Kumitat Nazzjonalista ippożaw għal ritratt ta' xi laqgħa li saret, iżda aktar minn hekk dan il-kumitat iżjed maltaqax mill-iltaqa'. Waħda mis-suppost membri it-tabiba u deputata nazzjonalista Marija De Guara kienet imbarazzata għall-aħħar meta qabel seduta parlamentari aktar kmieni din il-ġimgħa ġiet mistoqsija minn One News dwar il-ħidma ta' dan it-tim u biex tgħid meta kien l-aħħar darba li dan iltaqa'. Kif lemħet lill-ġurnalist ta' One News, Marija De Guara li kienet qalet li l-vaċċin mhuwiex is-soluzzjoni, mal-ewwel ippruvat tlebbet lem u taħrab x'konna se nsaqsuha. Dr. De Guara, wara nofsinhar it-tajjeb. Nistaqsik mistoqsija jekk ma jimpurtax Dr. De Guara. Ejja. Fejn mara. Nammek keda. Dr. De Guara, kemm nistaqsik mistoqsija, please? Mistoqsija sempliċi. Samuel Lucas minn One News, kemm nistaqsik mistoqsija, ma nafx provajt taħrab minna. Kemm ilu ma jiltaqa' l-Covid team tal-Partit Nazzjonalista, please? Diffiċli twieġeb Dr. De Guara, sempliċiment data. Għaliex mhux ħadd tweġibna, Dr. De Guara. Provajt taħrab minna, ma tistax tweġibna meta ltaqa' l-aħħar Covid team tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex mhux ħadd tweġibna, Dr. De Guara. Suppost mistoqsija sempliċi, le? No comment. Is-sorsi tal-Gazzetta kulħadd qrib il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qalu l-meta l-ġimgħa li għaddiet Bernard Grech sejjaħ twaqqif ta' task force dwar l-eżitu tat-task force stazzjoni finanzjarja. Il-kliem kien spontanju b'doża ta' ironija ntqal l-aktar jekk tkun pal-Covid team li sejjaħ ritratti fil-furja tal-mument imbagħad daqs li kieku qatt ma kien xejn. Il-kulħadd kitbet li t-tim finta ta' Bernard Grech fil-partit kien mistenni jitmexxa minnu stess, flimkien ma' 5 membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Marija De Guara, Stephen Spiteri, Claudette Buttigieg, Clyde Pooley u Claudio Grech. Skont il-kap tal-Oppożizzjoni dan kien tim li kellu jaħdem mingħajr waqfien biex iħejji pjan ċar fil-konfront tal-pandemija tal-COVID-19. Iżda meta lil Marija De Guara kontinwament staqsejnija mistoqsija sempliċi ta' meta ltaqa' l-aħħar dan il-kumitat, id-deputata nazzjonalista ħallitna bla risposta. Iltaqa' reċentament il-Covid team tal-Partit Nazzjonalista ma tistax tgħidilna jew ilu ma jiltaqa' dan. Taħseb li spiċċat il-pandemija Dr. De Guara ilu ma jiltaqa' l-Covid team tal-Partit Nazzjonalista? Għaliex diffiċli tweġibni Dr. De Guara, sempliċement data, forsi l-ġimgħa l-oħra dil-ġimgħa ġimgħatejn ilu ma tistax tgħidli meta. Dr. De Guara ħatħallina bla risposta? Dr. De Guara, inti suppost membru l-nomma ta' sew f'dan il-grupp, għaliex ma tistaqsi ma toġibniex dwar. Sempliċi data l-ġimgħa l-oħra din il-ġimgħa xahar ilu meta l-aħħar iltaqa'.